Merħba tfal, u nilqakom għal din is-sessjoni ta' qari. Jiena Miss Franziska u llum preparajtilkom storja oħra interessanti għalikom. Illum ser inkunu qed naqraw ħrafa tradizzjonali Maltija. Ġieli smajtu bil-kelma ħrafa? Għandkom idea x'inhi ħrafa? Nistedinkom taħsbu ftit fuq din il-kelma għaliex iktar tard ser inkunu qed nitkellmu fuq xi tkun ħrafa. Il-ħrafa tal-lum jisimha is-serb ta' ħafna rjus. Din hija ħrafa tradizzjonali Maltija kif għadtilkom qabel adattata minn Josette Grech. U l-istampi huma ta' Matt Stroud fuq idejat ta' Jason Vella. Ejjew nibdew billi naqraw il-ħarsetta. Is-serb ta' ħafna rjus imur jisra it-tuffieħa tad-deb mill-għalqa tas-sultan. Is-sultan u wliedu jippruvaw jaqbduh. Min ser jirnexxielu jaqbad lil dan is-serb? Ejjew naraw ftit. Darba kien hemm sultan li kellu 3 tfal. Fil-ġnien kellu siġra tagħmel tuffieħa tad-deb darba fis-sena. Bil-lejl kien jiġi serb u jieħu din it-tuffieħa. Is-serb kellu 7 tirjus. Is-sultan qal lit-tifel il-kbir biex imur jaqta' waħda mill-irjus tas-serb ħalli jkunu jistgħu jaqbduh. Taħsbu tfal it-tifel il-kbir irnexxielu jaqbad lis-serb? Ħanaraw. It-tifel il-kbir mar, imma raqad u lis-serb ma qabdux. Is-sultan qal lit-tifel il-fustani tan-nofs biex imur jaqta' waħda mill-irjus tas-serb ħalli jkunu jistgħu jaqbduh. X'taħsbu tfal, taħsbu li t-tifel il-fustani irnexxielu? It-tifel il-fustani mar, imma raqad ukoll u lis-serb ma qabdux. Is-sultan qal lit-tifel iż-żgħir biex imur jaqta' waħda mill-irjus tas-serb ħalli jkunu jistgħu jaqbduh. X'taħsbu intom tfal? Taħsbu li issa t-tifel iż-żgħir irnexxielu jaqbad il dan is-serb u jaqta' waħda mill-irjus tiegħu? Ejjew naraw. It-tifel iż-żgħir mar u meta ġie is-serb għatalu waħda minn irjusu u ħadd tuffieħa tad-deb lil missieru. Dan ferħ ħafna biha. L-għada s-sultan mar ma' tfal biex isibu il-ħofra tas-serb. Il-ħofra kienet kbira ħafna. Is-sultan ġab ħabel twil u rabat ampina miegħu. Għaliex taħsbu li għamel hekk tfal? Taħ lit-tifel il-kbir biex jinżel fil-ħofra u qallu meta trid intawwal il-ħabel doq 3, meta trid tieqaf doq 2 u meta trid intellak doq 1. It-tifel il-kbir niżel fil-ħofra imma wara ftit daq waħda u tellawh. It-tifel il-fustani niżel fil-ħofra imma wara ftit ukoll daq waħda u tellawh. Għalhekk niżel it-tifel iż-żgħir u wara ftit beda jdoq 3 sakemm wasal fil-qiegħ. Ejjew ħanaraw xi skopra t-tifel iż-żgħir fil-qiegħ tal-ħofra. L-għar kien kbir ħafna u fih kien hemm bejta tal-asafar.
It-tifel qatt iżoqqhom qatt ittihom x'jieklu. U meta ġiet l-asfura ħadet gost bih. L-asfura qaldlu biex jidħol aktar il-ġewwa fejn kien hemm is-sjuf. It-tifel ħa wieħed minnhom. Meta t-tifel iltaqa' mas-serb bdew jiġġieldu u fl-aħħar qatlu. L-asfura qaldlu biex jirkeb fuqha u jieħu s-serb miegħu. Ħaditu fuq dara għand missieru. Missieru tant feraħ bih li għamlu sultan. U hekk tfal dik kienet din il-ħrafa tradizzjonali Maltija. X'taħsbu fuq it-tifel iż-żgħir? Taħsbu li kien kuraġġuż intom? U kif indunajtu dan? Issa tfal għandi xi mistoqsijiet għalikom. Tajjeb li tiftakru ftit ġara fl-istorja ħalli tkunu tistgħu twieġbu dawn il-mistoqsijiet. L-ewwel nett tiftakru xi frotta kienet tagħmel is-siġra u min kien jisraq din il-frotta? Tiftakru wkoll kemm kellu tfal is-sultan? Xi ġralu t-tifel il-kbir meta mar jaqbad is-serb? U min fl-aħħar jirnexxielu jġib it-tuffieħa lis-sultan? Tiftakru wkoll min ħa it-tifel iż-żgħir lura għand missieru? U intom min taħsbu li fl-istorja għamel ħażin? U fuq kollox tfal, aħna nistgħu nieħdu dak li ma jkunx tagħna u għal xiex taħsbu hekk. Tajjeb tfal, issa li weġibna ftit dawn il-mistoqsijiet, ser inkunu qed nitkellmu ftit fuq id-differenza bejn ħrafa u leġendi. Forsi ġieli smajtu bihom dawn, imma x'inhi d-differenza eżattament bejn ħrafa u leġenda? Miegħi għandi lit-tifel iż-żgħir, lill-prinċep iż-żgħir li ser ikun qed jgħinni ftit biex niskopru x'inhi ħrafa u x'inhi leġenda. Żewġ tipi ta' stejjer li huma tradizzjonali Maltin u li żgur li smajtu bihom. Jiena hawnhekk għandi xi karatteristiċi differenti li appartienu xi ħut għall-ħrafa u xi ħut għall-leġendi. Ejjew naqrawhom flimkien. Karatteristika minnhom hija mhux vera ġrat. Issa naraw ftit jekk din tapplikax għall-ħrafa jew leġenda. Forsi hija storja li ntirtet minn ġenerazzjoni għall-oħra b'mod orali, ġifieri kienu jiddiskrivuha, jgħiduha. Fantażija b'elementi storiċi. Storja li fiha affarijiet li ma jistgħux iseħħu jew inkella esaġerati. Storja li tagħti pjaċir imma għandha tagħlima. Storja mimlija fantażija. Storja tradizzjonali u storja twila. Ejjew issa nibdew billi nitkellmu fuq il-ħrafa. L-istorja li qrajna llum hija ħrafa. Tista' tgħinni ftit inti? L-ewwel nett, ħrafa. X'tip ta' storja tkun? Ekku tfal, ħrafa tkun storja twila. Fil-fatt il-ħrafa tkun storja ħafna itwal mill-leġenda. U għalhekk ħanwaħħluha hawnhekk. X'iktar x'taħseb li jkollha inti ħrafa? Ekku, il-ħrafa tkun mimlija elementi tal-fantasija, ħassibu fi ħrafa ħafna affarijiet li appartienu għall-fantasija bħalma rajna f'din l-istorja tal-lum.
x'iktar ikollha ħrafa. Ekku tfal, jekk l-istorja forsi ma fiex daqshekk fantażija, xorta ħajkun hemm affarijiet li ma jistgħux jiseħħu jew inkella verament esaġerati. Pereżempju, fil-ħrejjef ta' Ġaħan, li huma ħrejjef li żgur smajtu bihom, ħrejjef Maltin, insibu ħafna affarijiet li ma jistgħux jiseħħu. Pereżempju, meta Ġaħan għala l-bieb u ħadu miegħu, ovvjament dik ma tistax isseħħ fil-verità. U fl-aħħar Isa għidli ftit. Ekku proset. Il-ħrafa tagħti pjaċir kif diġà rajna imma wkoll għandha tagħlima. Dejjem nitalmu xi ħaġa minnha, anke jekk forsi mhux daqshekk tkun ovvja mill-ewwel. Tajjeb li ngħidu tfal li l-ħrejjef insibuhom madwar id-dinja kollha. Kif diġà għedtilkom, Malta pereżempju huma famużi ħafna il-ħrejjef ta' Ġaħan. Għandna wkoll persuna importanti ħafna fil-tradizzjoni tagħna Maltija li huwa Manuel Magri, li huwa persuna li rriċerka ħafna l-ħrejjef Maltin. Fil-fatt din il-ħrafa hija adattata mill-ktieb tiegħu ħrejjef mis-Sirijietna. Imma wkoll insibu ħrejjef minn pajjiżi oħrajn. Pereżempju, żgur li intom smajtu bil-ħrafa ta' tliet tiqżieqes, di mhijiex ħrafa Maltija, imma wkoll għandha dawn l-elementi kollha li semmejna u tagħti wkoll tagħlima filwaqt li nieħdu gost nisimgħuha. Imissa tfal ħannaddu għal-leġendi. Il-leġenda tfal ukoll hija tip ta' storja. Ħafna jaħsbu li forsi trid tixbaħ il-ħrafa, ma fil-verità hemm xi karatteristiċi differenti. Pereżempju, il-leġenda hija storja ħafna iktar tradizzjonali għaliex insibu fiha ħafna elementi marbutin mal-kultura tal-pajjiż ma' dak li għamilna fil-Kastana Maltin. Pereżempju, jissemmew postijiet Maltin. Tajjeb li ngħidu li anke l-ħrafa tista' tkun tradizzjonali bħal fil-każ tal-ħrejjef ta' Ġaħan, imma fil-leġenda l-affarijiet tradizzjonali jidhru ħafna iktar. Ukoll fil-leġendi għalkemm jista' jkun hemm affarijiet li jistgħu jidhru li ġraw vera forsi seħħew, fil-verità dawn ma jkunux seħħew verament, anke jekk forsi l-affarijiet ikunu marbutin ma' xi avveniment li ġraw fl-istorja. Fil-fatt allura fl-leġenda naraw fantażija b'elementi storiċi, pereżempju fil-każ tal-ħraf tal-leġenda tal-Madonna tal-Isperanza, tal-Ar tal-Isperanza. Pereżempju, f'din il-leġenda l-kemm forsi vera l-perjodu jafseħ u vera kien hemm il-furbani, pereżempju, mhux verament li seħħet li din it-tfajla marret tistaħba f'dalar u ġiet salvata. U fl-aħħar ukoll il-leġenda tintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra b'mod orali, ġifieri in-nies jirrakkontawha lit-tfal tagħhom, dawn jerġgħu jirrakkontawha lit-tfal tagħhom u tibqa' mbagħad tintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra.
xi għalhekk xi leġendi popolari ħafna Maltin huma l-Arusa tal-Mosta, leġenda tal-Arusa tal-Mosta, il-leġenda tal-Madonna tal-Isperanza, tal-Wied tal-Isperanza u anke il-leġenda tat-Tfajla tal-Palazz. Mela għalhekk biex nerġgħu naraw ftit il-karatteristiċi tal-leġendi u tal-ħrafa. Il-leġenda hija storja tradizzjonali li mhux vera ġrat anke jekk tista' tidher li forsi seħħet verament, hija fantasija b'elementi storiċi u li intirtet minn ġenerazzjoni għall-oħra b'mod orali. U fil-każ tal-ħrafa, hija storja twila ħafna itwal minn leġenda fejn naraw affarijiet li ma jistgħux iseħħu jew inkella esaġerati, ħrafa tkun mimlija ħafna iktar b'fantażija u tagħti pjaċir imma għandha wkoll tagħlima. Tajjeb tfal, nispera li ħadtu gost titgħallmu iktar dwar il-ħrejjef u l-leġendi u li oġbitkom anka din il-ħrafa tradizzjonali. Jiena nistedinkom tkomplu tfittxu anka iktar ħrejjef u leġendi Maltin għaliex dawn huma parti mill-wirt kulturali tagħna wkoll u parti mill-identità tagħna u jiena niltaqa' magħkom darb'oħra bi storja oħra. Jiena flimkien mat-tifel iż-żgħir insellmulkom u ngħidulkom saħħa u ċaw! Saħħa!